the amount of 500,000 euros. L-aħbar li d-donazzjoni ta' €500,000 mill-kumpanija Katco lid-Dar tal-Provvidenza li mar jippreżenta l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija ġiet rifjutata qed tintuża mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil u l-establishment li jinsab wara Bernard Grech biex ikompli attakka lil Adrian Delija. Wara l-istqarrija li ħarġet id-Dar tal-Provvidenza, Adrian Delija fuq il-medja soċjali qal li hemm min ipprova jħammġu u jżebilħu. Lil dawk li qed jattakkawh fuq il-preżentazzjoni tad-donazzjoni, Delija wieġeb lil min irid biss jagħmel ħsara u se jibqa' jaħdem. Qalli hu ma ħax flus jew għamel xi ħaġa l gwadan personali. Delija saħaq wara l-istqarrija tad-Dar tal-Provvidenza li kienet qed tagħmel il-verifiki tagħha talab risposta dwar dan mingħand il-grupp Katco. Intant id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li anke qed il-qorti ma' Delija dwar allegazzjonijiet ippubblika fuq il-profil tiegħu fuq Facebook l-istorja li d-Dar tal-Provvidenza irrifjutat is-somma li ppreżenta Delija. Għal dan persuna kitbitlu u qaltlu donnok għamilx rebħa Jason. Azzopardi wieġbu u qallu li d-Dar tal-Provvidenza ġiet ingannata. Apparti hekk, l-esponent tal-establishment u l-ex Chief of Staff ta' Ostingat, Manuel Delija, kompla jattakka lil Delija fuq din id-donazzjoni billi qal li bħal kull ħaġa oħra wiegħda ta' Adrian Delija ma materializzax. Manuel Delija qal li m'għadniex nieħdu bi kbira li ċekk li ppreżenta Adrian Delija lid-Dar tal-Provvidenza ma materializzax. Fl-artiklu, Manuel Delija jinsulenta lil Adrian Delija u dawk li appoġġjah fil-partit fl-isfond anke ta' kandidati nazzjonalisti li rtiraw mill-elezzjonijiet tal-kumitati. Manuel Delija iġib eżempju ta' birrerija li tkun fidej Adrian Delija u jgħid li hawnhekk ħadd ma jsib il-birra għaliex Adrian Delija ikun xoroba kollha qabel jaslu n-nies biex jixorbu. Manuel Delija iżid jikteb li Adrian Delija ħalla l-finanzi tal-Partit Nazzjonalista oxqox u jirreferi għall-allegazzjonijiet li l-ex kap u Pier Portelli ħadu eluf ta' euro mingħand Jurgen Fenech. Hawnhekk Manuel Delija jsemmi li tmexxija ta' Simon Busuttil li pruvat tirranġa s-sitwazzjoni finanzjarja u faħħar deputati bħal Jason Azzopardi, Carol Aquilina u David Casa, tlieta minn dawk li sfiduċjaw lil Delija. Manuel Delija qal li meta n-nies raw li Adrian Delija jippreżenta somma ta' €500,000 lid-Dar tal-Provvidenza, ħadd ma ħaseb li kienet ħadma u ħadd ma qabżitlu xi dema b'simpatija lejn Adrian Delija li sejjaħlu buffu. F'dan il-kuntest, Manuel Delija talab lil Adrian Delija biex jisparixxi u fl-aħħar qallu għalfejn għadek hawn.